Għal min forsi għadu kemina għatnaħna bħalissa issa għed nistennew il-ftit minuti sa' kem u ftit sekondi sa' kem tibda it-tieni leg kert ma' nistax nemmen il-finali tal-kampjonat BOV Ibra. Wasalna. Wasalna u kol. Bdejna f'Diċembru, tieni ta' Ġunju, u għadina u fl-istudio. Ma nistax nemmen kif għadda kienet vera din is-sena l-kontrajur da' s-sena l-oħra minnaħa tiegħi inti ovvjament. Dejjem inkun, imma minnaħa tiegħi għexta mill-bidu sal-aħħar dis-sena avventura sabiħa u hawnhekk bi pjaċir qed naraw il-Christian Spiteri li huwa rebbieħ ukoll tas-sena l-oħra li qed jilgħab kontra Luke Bartolo tal-Sliema Wanderers. Irridu nfakru wkoll nerġa' ngħid għall-benefiċċju ta' dawk li forsi naqdu magħna bħalissa li l-ewwel leg diġà intlabet, jiġri qed nistennew sakemm tibda t-tieni leg. U l-ewwel leg intemm bir-riżultat ta' draw jiġifieri ta' xejn b'xejn. Partita li mhux ħanibdejha ngħid għalija Luke Bartolo kien naqra ħjar minn Christian dik il-partita, però iva u le għaliex il-logħba rajta bilanċeta ħafna jien, però dak il-mument fl-aħħar se tadawwar kollox. Christian, imma dak il-moment kellu biss, pratikament. Ekku, però kien moment importanti. Le, moment importanti, però. U kien hemm il-gowler li ħarġu tajjeb u mbagħad niżillu l-kappel, skużawni lil-Luke, li ħareġ il-gowler tajjeb biex jantiċipa x-xut. U fani li enough, dik li konna t-diskutu off-camera għal xiex il-final ma sirx fuq leg waħda. It-tielet u raba post u l-final. L-ewwel logħba ġiet draw, jiġifieri xorta ġiet. Xorta kieku, eżatt, kien ikun hemm. Rossa bdejna l-aħħar leg, it-tieni leg jiġifieri tal-finali. Riżultat kif għadu kemm għal kert xejn b'xejn. Isna qed nibdew mill-bidu jiġifieri. Isna għandna partita waħda li ser tiddeċiedi min ser ikun ir-rebbieħ tal-kampjonat BOV i-Premier League tas-sena 2021. Nerġa' nfakkarkom Tank Twister trid tgħidin tiegħu nedajjen. Ejdin tiegħin ti ħogos tgħidha. U tal-aħħar. Xi jgħidlek ukoll da. Pepsi People's Choice Award fejn intom tistgħu titħlu fis-sit elettroniku tagħna tal-e-Premier League ta' Malta u tivvutaw għal player favorit tagħkom. Fakkarkom li mhux biss wieħed minn daw iż-żewġ players, jiġifieri mhux tidu tivvutaw bil-fors li l-Christian Spiteri jew il-Luke Bartolo, però għandkom l-għażla tal 16 player li kwalifikaw għal dan il-kampjonat u intom hemmhekk waqafta x'rajt deklazzjoni hemmhekk daqqa ta' ras tajba. Jiena ma nafx jiena qalbi ma nafx tiflaħ xi żjed. Le jiena waqaft għax ħsibtu go. Jiġifieri dawn huma tip ta' azzjonijiet li ma nistax nifhem, għax flop oħra taraħ dieħel. Eżatt. Taraħ daħal. Tgħid go wieħed b'xejn, ma fil-finali qed jiġru dawn l-affarijiet. Forsi għalhekk hija tajba wkoll biex tagħmel din il-finali eċitantissima nistgħu ngħidu hekk. Li kont qed ngħid sal-kemm ħajkolli nerġa' nieqaf hekk kif qed naraw azzjoni oħra ta' attakk min-naħa ta' Luke u Sliema jidħol fil-kaxxa jkollu bil-fors waqgħal ballun lura jħabbad ma' Ronaldo gull li tipprovi fittixi Ronaldo jieħu l-ballun idur però hemmhekk Maldini għal darb'oħra jwaqgħu ix-xut jerġa' jieħu l-ballun Ronaldo però issa Christian jeħles minn din il-pressjoni li kellu ta' Luke u jitfa' l-ballun il quddiem fejn qed naraw il-Pele li issa jipprova jsib xi ftit tal-wisa jiftaħ tajjeb fuq il-Lemin Vieira, naraw il-Ronaldo fuq in-naħa tal-Lemin però jiddeċidi la fuq gulit, ballon fin-nofs li Ronaldo xut! U hemmhekk Emerson jagħmel save tajjeb ieħor. Ederson. Ederson. Bil-fors Emerson irid ngħidu dan. Bil-fors Emerson. Ederson. Hemmhekk jintlab mill-ewwel corner. Però ballun hemmhekk jiqpasejjer barra xorta waħda l-ballun ikun għal Santa Lucia. Jidher issa qed naraw reazzjoni tajba min-naħa ta' Christian kif fatt inta. Hemmhekk ħsibtu auto seta' kien potenzjalment auto goal hemmhekk. Nkun onest hawnhekk għal ħares kien hawn il-kamra fuq nax tnejn bħalna miftuħ. Isna ċara u kif ma daħalx dak il-ballun. Kien ikun kemm xejn żvinturat sewwa minn naħa. Kien ikun mhux l-isbaħ gowl li taqla fil-finali, però it's part of the game ukoll. Jiġifieri hawnhekk qed naraw il-pawża. Mela hawnhekk huwa l-mument fejn inkompletak id-diskors li kont qed ngħid fuq il-Pepsi People's Choice Award, kont qed ngħid tistgħu tivvutaw għal kull player li ħasem f'dan il-kampjonat
Bit-ċans li ovvjament il-player jirbaħ is-somma sabiħa ta' 500 euro hemmhekk għal People's Choice Award, però tgħidu li allura għalina li aħna qed insegwukom u segwaċi ta' dan il-trasmissjoni li tikolkom fuq il-medja soċjali. M'hemm xejn għalina, iżgur li hemm għalikom. Hemm ukoll premji sbieħ xtirbħu jekk intom issegwu il-Facebook u l-Instagram tagħna u tixxerjaw u tikkumentaw fuq il-post biex bekk titħlu fiċ-ċans li tirbħu wkoll rigali sbieħ ġentilment mogħtija lilna lill-sponsors li għal darb'oħra hawnhekk irrid nerġa' nirringrazzjahom li bis-saħħa tagħhom nistgħu nwasslulkom dan il-kampjonat, dan il-kampjonat ta' e-sports fejn qed naraw ukoll il-livell u il-kampjonat tant interessanti għal dawk id-dilettanti kollha ta' dan ix-xorta ta' sports. Qed naraw għal darb'oħra li il-Kristjan li qiegħed jagħmel pratikament qed ikun perikolus ferm f'din il-tieni leg. Azzjoni tajba hemmhekk, però hemmhekk mirakolosamente waqqa f'dak il-ballun jerġieħu l-ballun Mbappé ma jsibx il-wisa din id-darba u issa hemmhekk inaqqas xi ftit mill-pressjoni Luke kif jirnexxielu jieħu l-ballun. Għaddew 120 minuta minn din il-logħba ma rajniex xalata ta' gols, anzi ma rajniex gol wieħed, però. Però issa tħabbat qalbi jiena jkolli nammetti li Kristjan issa qalep il-gere tefa' top kif qed ngħidu, qed naraw Kristjan li qed jilgħab b'mod kompletament differenti milli rajna s'issa. Ġifieri naħseb hawnhekk ninfakkarkom din hija l-ewwel taqsima tat-tieni leg. Kristjan qed jilgħab logħba kompletament differenti fil-fatt qed narawh il-Kristjan li resaq kemm il-darba rib li jisib il-lasta. Ekku għandek erba' xuttijiet on target f'daw 30 minuta. Hija tajjeb. Hija tajjeb però ma neskludix li jsib il-gowlu għax l-logħba hekk. Fil-fatt labba l-lun tajjeb hawnhekk mingħajr il-fawlu jidher ukoll li ġarrab xi injury dak il-plejer hemmhekk ta' Sliema Wanderers ħa naraw il-kontrattakka hawnhekk ta' Santa Lucia, jilgħab ballun tajjeb fuq Pelé, ritern pass li Ronaldo Gullit jaqleb fuq Vieira. Qed naraw il-ġirja ta' Ronaldo jkun jistejjer żball hemmhekk. Vieira jiddeċidi li waqqa' lura fuq Gullit. Ballun il-qudiem li Ronaldo ħa naraw kux ħamel finta li jitlef il-ballun u għal darba oħra Luke jista' jerġa' jieħu xi ftit tan-nifs hawnhekk kif jinqala minn dik il-morsa ta' Kristjan. Però iwaqqa l-ballun ura jiżbalja l-pass. Ronaldo bil-ballun jidħol fil-kaxxa, jirnexxielu jdur il-finta hemmhekk u għal darb'oħra Ederson jerġa' mirakolosament jiġġebbed u jilqa' dak il-ballun. Backpass hemmhekk li potenzjalment seta' jitfa' f'pożizzjoni antipatika l-goalkeeper hemmhekk Luke. Però għal darb'oħra qed naraw nemmen jekk jirnexxielu jġib xi ħaġa minn din il-logħba, speċjalment dan it-tieni leg Luke għandu jagħmlu statwa. Id-darti għaw l-ledersi. Pero, nerġanejt, għawek Kristjan letteralment tefa l-overdrive kif jgħidu f'din l-ewwel taqsima, pratikament qed isawwat il-luk. Ġifieri attakk fuq ieħor għalkemm qed naraw il-luk bħalissa bil-ballun jipprova jitfa' l-qudiem irnexxielu jinterċetta Ronaldo ħa naraw jekk taf x'tkun azzjoni perikoluża di. Maldini għal darba oħra jwaqqaf l-azzjoni u hawnhekk tintemm l-ewwel taqsima ta' l-aħħar konfront għal finali tal-kampjonat BOV i Premier League. Tliet taqsimi ta' dew, Riccardo, għadna ma rajniex gow, però. Jiena kif qed inti qed inħossni qalbi qed iżżid il-taħbit tagħha, ġifieri. Però nerġa' ngħid, rajna reazzjoni inkredibbli hawnhekk min-naħa ta' Kristjan. Ekku, inti tieni leg miktar siktu jorik li isma jiena number one seed hawnhekk. Ekku, jiena l-favorit u jiena irrid nerbaħ. Però min-naħa ta' Luke. Rridu nistennew dawn il-45 minuta li bdew jonqsu hekk kif qed nitkellmu xejn b'xejn. Li trid qisu kolli min-naħa ta' Luke qed jiddefendi tajjeb ħafna. Eħe, kellu xi ġiex momenti li jimna la kien hemm il-gowler. Però kif tkellimna qabel, kontrattakki Luke hija tajjeb ħafna. Mele, Luke anka fl-ewwel leg ħareġ tajjeb ħafna. Knockout sieħ ġibri tal-ġimgħat li ħareġ aggressiv ferm, kważi kważi jinħsibtu ħajskorja Luke, però Kristjan irnexxielu ma jaqlax gowls u jibqa' ma jaqlax gowls saħansitra anka
issa li qegħdin fl-aħħar 45 minuta, però Christian Rajna kif fl-ewwel taqsima ħareġ tista' tgħid all out, aggressive ferm u letteralment kif nerġa' nuża l-istess kelma beda jsawwad id-difiża ta' Luke Bartolo, però il-gol ma wasalx. Ballon tajjeb hawnhekk il-quddiem għal Ronaldo ta' Sliema Wanderers. Jipprova jitfa' lej Pelej, żomm il-possess tal-ballun, pressat hemmhekk. Jirnexxilu gol! Għandna gol sabiħa hawnhekk ta' Luke. Ma kellifx il-plejers, però gol isib biex jibqa' Luke hemmhekk. Ma kien żgur li ma konniex qed nistennew dal-gol, jiġifieri jider li hemmhekk ħabat xi ftit ma gulit u l-ballun baqa' jitgerbeb saqajn il-plejer ta' Sliema. Biex issa, b'sorpriża nistgħu ngħidu, Sliema fil-vantaġġ wara 54 minuta l-op, il-riżultat parzjali jkun dak ta' Santa Lucia Shane. Sliema Wanderers 1, gol għal Luke Bartolo kif kont qed tgħid tajjeb inti Kurt, qed jagħmel dawk il-kontrattakki, Luke rajna lil Christian jafas u jafas u jafas lil Luke Bartolo, però fl-aħħar mill-aħħar kien Luke li jiftaħ il-skor f'din il-partita u anka jiskorja lil Christian. Ekku, u l-mod kif skorja l-gol. Da, ħan qablu ftita l-avarja ma nistax nqablu ħafna mal gol li skorja kontra l-branċa. Il-gol li skorja kontra l-branċa minn barra l-kaxxa xut li ħadd ma stenniħ. Eżatt, ħadd ma stenniħ, eżatt. Għax inti tant kemm drajna li jieħdu dak it-touch jippruvaw jaqbżu l-plejer first time shot. U jisib ruħu fil-vantaġġ. Nistennew issa ħanaraw il- Kif konnet ngħidu, pressjoni ġa kien hemm fuq Christian, aħseb wara dan il-gol. Jiena nistħajjel il-Luke. Fis-sens kieku jiena nkun fuq klub bħalissa ħan nibda nemmen li nista' nirbaħ dan il-kampjonat bħalissa, però Christian. Għawek jolqot il-lasta, Christian. Letteralment. Meta ma jkunx irid jidħol Riccardo. Ekku, fil-fatt hemmhekk rajna il-lasta il-wifqa. Tiċħat il-gol ta' drol il-Christian, ħanaraw jekk hux sejjer. Kemm il-darba rajnija, attakki l-kontra, jispiċċa gol. Ekku, ħanaraw jekk Luke hux ħajja jieħu fil-fatt vantaġġ mis-sitwazzjoni, però jitla fil-ballun hemmhekk ikun Maldini għal darba oħra l-Santa Lucia li jwaqqaf l-attakk ta' Luke. Challenge importanti hemmhekk. Rajna wkoll ftitilu deret l-istatistika tal-ball possession li kien favur ovvjament it-tim ta' Santa Lucia, ġifieri jmur kontra ir-riżultat kemm il-darba naraw li l-percentaġġ tal-possession ma tiswa xejn kważi kultant qed naraw xutti oħra hemmhekk li Ederson għal darb'oħra iwaqqaf il-Santa Lucia milli jiksbu gol f'dan il-konfront, ballun fit-tul hemmhekk però jola tajjeb. Nerġa' nenfasi tal-punt li Luke għandu bżonn jagħmilu statwa lil Ederson. Save wara, save. Pratikament it-tielet gol li salvalu. Għan naraw issa dil-azzjoni. Mbappé jidħol tajjeb hemmhekk u issa naraw il-Christian li jġib id-dro. Hemmhekk ma nafx smajtux inti minn fejn qegħdin imma ir-relivja l-pressure hemmhekk kollha b'dik lajta. Tħoss, ħassejna li kellu l-pressure. Ife, mux anka nistgħu nerġa' ngħid, naraw, nistieden daw kollha qed tarawna, ħarsu lej il-kameras li għandna fuq il-plejers, araw which Christian pratikament jider stress enormi. Fl-aħħar irnexxielu jiskurja. Ekku n-nifs ħadtu flok u ħinita ċertu punt. Anke aħna kważi qisna qed nilagħbu aħna minn flok dawn iż-żewġ plejers, però għall-loba għadha mhix magħluqa. Jiġifieri għadna sitwazzjoni erġajna bdejna mill-bidu. Ekku qed nitkellmu issa 23 minuta, 22 minuta. 22 minuta biex isibu il-gol tar-rebħa. Meta wieħed iqis li kellna nistennew partita sħiħa u kważi 70 minuta biex rajna żewġ gowls, naħseb jiena wint illum aħjar il-lestu l-imħadda jekk ħanebqgħu sejjer hekk. Għax dil partita ma nafx meta sert intem. Fis-sens, nafu meta sert intem għax il-ħin u li hu jekk jibqgħu dro, ovvjament ikollhom jintlab il-ħin barrani u jekk jibqgħu dro, sfortunatament il-partita ma tmurx
u għalin għasalija mod ġust kif tispiċċa partita, pero għasirrit nejda, għasirrit nejda. Temmen li morru penaltis? Meta u għet iqis li domna 70 minuta biex rajna zoċ goċs, ma nafx fejn nistgħu nispiċċa f'dan il-konfront. Pero, nerġanejt, barrit nejt xejn, nistennew u naraw minuta b'minuta, sekonda b'sekonda dan il-konfront, pressjoni tiela issa għaż-żewġ players. Christian ovvjament jidher iktar imbaqbaq il-kelma jekk iridu ngħidu hekk minn Luke. Luke kien diġà beda qed jemmen li forsi se jkunu li ser jirbaħ dan il-konfront biss kull ma kellu gol vantaġġ, però issa rajna li Christian reġa' dawwar kompletament l-istorja f'din il-partita. Billi kiseb irnexxilu jikseb meritatament irid ngħid idro. Kien ilu jittanta xorti ġifieri rajna l-asta wkoll. L-asta save. Kien ilu tliet saves minn Ederson. Kien ilu ġej. Ma tistax tgħid li ma ħaqqux. Eżatt. U issa wasalna fl-aħħar 15-il minuta dak li huwa l-ħin regolamentari f'din it-tieni leg. Nfakkarkom riżultat flimkien ġifieri mal-aggregate huwa dak ta' Santa Lucia 1. Slima Wanderers 1. Nibdew il-countdown ħanaraw x'ser jiġri f'dan il-konfront. Santa Lucia bil-ballun. Vieira. Pele. Sambrotta. Ronaldo Pele. Prova jżomm xi ftit il-ballun, però hekk qiegħed vantaġġ Christian hekk kif qiegħed fiż-żona tal-attakk. Ronaldo hemmhekk, però jitlef il-ballun. Blokkat tajjeb hemmhekk minnu ħatolu ħanaraw it-true ball. Però jtih ħażin. Ħażin hemmhekk jintarċetta tajjeb Maldini. Hawnhekk kważi. Jiena nkun onest miegħek Riccardo inblak li hija. Jiena nkun se ngħidlek naħseb hawnhekk irridu nifqu xi ftit. Mill-kummentarju tagħna u mill-klim tagħna biex nassistu letteralment l-aħħar ftit minuti ħa naraw x'ser jiġri f'dan il-konfront. Romek ma jirnexxilux iżomm il-ballun allura naraw il-goal kick għat-tim ta' Sliema. Żbaljat hemmhekk, però jirnexxilu jżomm il-ballun fil-ground. Naraw il-Krujf. Tanċider li hemm wis options ħlif li jilab fej il-player viċin. Is-sikkat mill-ewwel minn żewġ players. Mbappe. Ronaldo jirnexxilu jgħaddi hemmhekk. Ħa naraw jekk hux ser jibni xi ħaġa jagħti il-pass tajjeb. Pass tajjeb ferm hemmhekk però ikun antiċipat. Ħa naraw iżomm xil-ballun Christian sa kemm ma tasal dik l-imbirka. 90 minuta. Li ġejja dal-waqt. U naraw jinexxilux. Jieħu l-logħba kif għamel fl-aħħar ftit sekondi. Mill-ewwel naraw il-rabu uffiċjal li jindikanna minuta biss ta' ħin miżjud. Minuta li għaddiet diġà. Naraw iċ-ċans hemmhekk, però jitlef iċ-ċans Christian. Joħroġ tajjeb u hemmhekk issa r-referi isaffar tmiem. Ikolli nieħu nifs hawnhekk, Gert. Għala l-ammont ta' xuttijiet. Da' xil-xut, min jgħan target minna ta' Santa Lucia. Dele, aħna kifet nejdu ġifiri Christian għamel rimonta u għek, pero rizultat mux bizzejet. Mux bizzejet. Fortunatament. Mux bizzejet, pero naħseb li huwa ġust ġifiri. Li għeddi. Jgħu l-loba b'loba, Iva. Għax l-loba nemmen li kien aħjar Luke. Però t-tieni logħba kien esaġerat aħjar Christian. Ekku, lele. Li kellna momenti fejn tgħid ta' kif. Naqbel mija, ma nistax ma naqbilx. Jo xkont se ngħidlek naqbel fiha mija, imma fil-verità ma nistax ma naqbilx. Qegħdin naraw il-partita u hekk flimkien. Rridu naraw il-ħin barrani issa hekk kif skorrejna ovvjament id-90 minuta hekk kif beda l-ewwel taqsima tal-ħin barrani. Kif għedlek, aħjar il-lestu l-imħadda għal din il-finali għalix jider li ser tieħu fittu jidħol tajjeb hemmhekk u Ederson għal darb'oħra providenzjali joħroġ eżatt u jaħtaf il-ballun.
Waħdi li jgħat notti sekondi. Għal-penaltiż issa. Jiena nerġanajt li ħalli kważi dil-partita qed ħallina kważi bla kliem. Nixtieq niskuża ruħi lil-min qiegħed jarana għax żgur ma tantx qed isimgħu leħni għaliex jiena qiegħed iffukat naħseb daqs kemm intom infukati intom fil-logħba. Pallun tajjeb hemmhekk jixxut jew go. Regolari hemmhekk ma jidhirx li huwa offside u allura qed naraw il-gowl għal Sliema Wanderers. Luke Bartolo għal darb'oħra. Riccardo Malrich Nemmen. Le, jiena kont se ngħid għal darb'oħra fil-vantaġġ. Reġa' ikun Luke li jkun fil-vantaġġ. Wow. Ġri issa erġajna ġejna. Wow. Fl-istess sitwazzjoni li konna aktar kmini fejn issa Luke jerġa jibda jemmen li jista' jkunu li jirbaħ dan il-konfront. Però issa qegħdin naraw hawnhekk xi tibdil min-naħa ta' Christian ovvjament. Ekku issa tibdil it-tattiġi hemmhekk tara ħajdaħħal il-foot li Traore li jgħin fil-ġiri. Minni. Inti li taf forsi l-Kristjan iktar minni. Taħseb li xi ħaġa bħal din kienet jistennija Kristjan? Nkun onestni aħna naħseb ħadd ma stennija ta'. Ma naħsibx li Kristjan sembe ħadd ma stennija. Lemma li rid ngħidlek jien, din it-tibdiliet li rajni jagħmel issa. Taf inti jisoj kollox. Ngħidlek inti meta tnitkellmu fuq ix-xena tal-e-sports se tippreparar ruħek għal kollox. Għal kollox, eżatt. Ma nimmaġinax li ħaseb li ħajużale fl-ebda parti. Ġewwa nemmen li Kristjan konfidenti fih innifsu biżejjed li jaf li jista' jirbaħ il kulħadd. Li rid ngħidlek kien jisu bħal speċi lap il-ġoli issa taħseb li hekk tiġi. Ħajjela b'dik il-karta fejn issa jew vi. Eżatt, it's do or die. Do or die. Ġifieri di rajnija s-sena l-oħra Kristjan jagħmilha, niftakru jilgħab kontra Ryan Gallia ta' Brikirkara. Li kienet jitlef daqqa waħda ħareġ all out. Qatt ma rajtu jħorġ all out daqs kemm kien ħareġ daħjin ħareġ Kristjan. Taraw hawnhekk Kristjan u fil-fatt hawnhekk dik il-tattika hemmhekk taħdem, il-ġoli jaħdem u qed naraw li għal darb'oħra issa Kristjan jerġa' jdawwar il-partita u nerġgħu niġu f'sitwazzjoni ta' dro bir-riżultat parzjali jkun Santa Lucia 2. Sliema Wanderers 2. Naf li probabbli dejjaqthom in-nies però wow. Hemmhekk rajna l-Kristjan jirringrazzja għall-mulej bħalma għandu celebration minnhom. Jiena. Wow. Ma nafx, ma kert, l-hemm risqin. Lej dik il-ħaġa li ma nħobbx. Jidher li l-uniku mod kif din il-partita tista' tiġi deċiża, l-uniku mod hija bil-penalties. Jekk daw tħallihom jilagħbu ġurnata ngħidlek jinjaqgħu dru. Tista' tihom ġurnata jilagħbu. Għax kif qed naraw partita tkun isallokjata, jippressa wieħed, jiskurja, pot wara ftit jiskurja lu ieħor u jeqgħu imwaħlin f'dak ir-riżultat. Daw il-gowl sabiħ hemmhekk ta' Mbappé eżatt fil-105 minuta. Sa nimmaġinu nistennew. Ovvjament issa jsaffar ir-referi. Kull ma fadal nerġgħu nieħdu nifsi ieħor hawnhekk u ħa naraw l-aħħar. Ara l-ammont ta' possession, 62% possession għal Santa Lucia. 13 shots. 10 on target. 10 on target. Tafx inti dejh 10 on target. U ma tiskurjax, jiġifieri. Rajna l-obiet anke llum stess fejn naraw 3 shots on target, 3 goals. 3 goals, mhux hekk? Mentri 10. Palma rajna l-obiet u kol naħseb 0 shots on target. Ekku, palma rajna ta' Dunstan. Ta' Dunstan, ġifiri. Emma, 10 on target. Kert. U tiskurja t-nej. L-axħar 15 minuta virtuali biex naraw min ser ikun ir-rebbieħ tal-kampjonat BOV i Premier League ta' sena 2021. Il-ħin tafu li kwarta, ovvjament kwarta fil-logħba, però hija ħin virtuali jgħaddi malajr bil-mod il-mod rridu naraw
praticament issa l-aħħar 10 minuti virtuali nfakkarkom l-riżultat parzjali huwa Santa Lucia 2 Sliema Wanderers 2. Aggregate score huwa l-istess peress li rajna l-sitwazzjoni ta' draw ta' xejn fl-ewwel leg. Infakarkom din hija t-tieni leg għalkien għalkun minn forsi jgħadu kemm inaqgħet magħna bħalissa e din issegwu t-tieni leg tal-finali tal-kampjonat BOV e-Premier League finali bejn Santa Lucia ġifiri Christian Spiteri kontra Sliema Wanderers ġifiri Luke Bartolo. Għadek temmen li penaltiż jew taħseb li jsib il-gow xi ħadd. Ifhimni, il-ħin għaddej naf li Christian huwa Christian, però llum rajna li Luke huwa Luke jekk irid ngħidlek. Ma nafx, però naħseb li s-sitwazzjoni ħad tiqpa ta' 2-2 hawnhekk. Jew ta' draw. Ġifieri Lele, ma rrid ngħidlek jien jew jeqgħu dro 2-2, jew jekk jiskurja wieħed jiskurja l-ieħor. Għalkemm il-ħin għaddej vera, jiġri dejjem. Naħseb issa wasalna 118 minuta. Kull ma baqa' żewġ minuti. Qed naraw il-Kristjan forsi hawnhekk bil-ballun f'saqajh. Jitilfu. Missa Luke għandu l-ballun f'saqaħ. Luke ħajipprova jara x'ħajamel, jiżomm x'naqra forsi l-ballun, jipprova jafas. Imma jien kieku nżommu sa l-aħħar minuta. Ġridti tippreferi tmur għall-penaltis jew tipprova tiskurja fl-aħħar. Ara, fadallu dik l-20 sekonda, neqleb il-lob, nagħti xhott il-qoddim. Qegħdin fil-ħin miżjud issa ballun twil, potenzjalment l-aħħar azzjoni għal Sliema. U jiġu Ronaldo. Però hemmhekk ma jernexxilux iżhom il-ballun corner. Ma nafx, ma nafx. Rajna gowl mill-corner, ħa naraw x'ser jiġri. Iwa. Fil-fatt jipprova, joħroġ hemmhekk tajjeb Van der Sar. Mhux ħajsaffar da. Għal darba oħra hemmhekk Luke bil-ballun jidħol. Jixxut jew Pele hemmhekk mirakolożament waqaf l-azzjoni Christian jirnexxilu jevita din l-azzjoni ta' attakk. Sinjuri ma nafx inti kert, però hawnhekk wasanna issa sfortunatamente kolli ngħid fil-veru tmiem ta' dan il-konfront u ngħaddu mill-ewwel hawnhekk għal penaltis. Jibdew Santa Lucia. Ifallu. Santa Lucia jfallu. Gowl għal Sliema. Naraw Ronaldo. Ma jfallix Ronaldo. Jfalli għawek Sliema permess ta' Ronaldo, sinjuri, menarġajna situazzjoni ta' dru. Mbappé jolqot il-lasta ma nistax nemmen. Ronaldo jfalli wkoll. Pele jfalli għal Santa Lucia, sinjuri. Mbappé jiskurja. Sliema potenzjalment fil-vantaġġ. Jirbħu Sliema u go. Ronaldo hawnhekk. Kemm jiskurja u rebħa ta' Sliema. Gulli tifalli, sinjuri, rġejna sitwazzjoni ta' draw inkredibbli. Hemmhekk issa gulli għal Santa Lucia naraw jekk ifalli Vieira. U hemmhekk ma tistax tilab ballun ċentrali bħal dak. Titlu jerġa' jmura Santa Lucia. Santa Lucia Christian Spiteri aħna hawnhekk ninsabu letteralment bl-anifs. Sinjuri, nirringrazzjawkom li kontu magħna qegħdin taraw il-rebbieħ tal-kampjonat BOV i-Premier League ta' din is-sena. Kert naħseb aħna minna ħatana. Ikonna nejdu over and out. Jena minna u nixċit nejt proset kbira l-Luk. Proset kbira l-Luk u koll. U proset ikbar ovvjament l-Christian Spiteri. Minna ħatijaj. Tawna l-loba impressionanti. Pratikament, ħallewna bla nifs. Kert, aħna nsellu għal kulħat. Nejtu Frank, kollox għalikom biex intom tkunu tistgħu tkomplu biċ-ċelebrazzjonijiet u tħabru r-rebbieħ.